Llum Pjazza San George kienet l-aqwa opportunità sabiex dawk preżenti jagħtu titwil aktar miqrib lid-Duka ta' Cambridge għaliex wara ż-żjara lill-Prim Ministru id-Duka ġie proprju hawnhekk f'din il-pjazza sabiex isegwi l-parata tal-Ingwardja. Kif xieraq id-Duka ntlaqa bid-daqq ta' tnabar u l-ispettaklu li ħalli dawk preżenti lura għal żmien il-kavallieri. Saħansitra l-Gran Mastru kellu l-opportunità li jgħid kelmtejn mal-prinċep innifsu. L-isparar mill-kanuni u snieter ħasdu xi ftit il dawk preżenti inkluż lid-Duka li f'kemm trott salib biddel l-espressjoni minn waħda bqata għal waħda daħkana. Il-parata tal-Ingwardja spiċċat blajta viva l-Prinċep William, għajta li niżlet għasel mal-pubbliku preżenti il-biċċa l-kbira Ingliżi li naqdu ma' din l-għajta. Minn hemm il-Prinċep mexa sal-Biblioteka Nazzjonali fejn ħabidejn dawk li fortunati li rnexxielhom jersqu viċin tiegħu. Fosthom numru ta' Maltin li ħadu l-opportunità u batu jsellu għad-Dukessa fil-waqt li taw l-awgurju tagħhom għat-tieni wild tiegħu. L-aħħar impenn għad-Duka ta' Cambridge fl-ewwel ofsanar tiegħu f'pajjiżna kien propju fil-Biblioteka Nazzjonali fejn hemmhekk urew il-George Cross ngħata lura fl-1942 lil missirietna minn Re George VI.